Maħtura b uffiċjali z żewġ imħalfin u z żewġ maġistrati ġodda li se servu fil-qrati taħna. F'ċerimonja uffiċjali fil-palazz tal-president fil, fil, tal fil belt Valletta, il-maġistrati Giovanni Grishti u Mirjam Heyman inħatru mħalfin, fil-waqt li l-avukati ġo Mifsud u Monika Vella inħatru maġistrati. Fid-dawli li fil-ġudikatura qed jinħatru nisa daq sirġil, ħadna l-kummenti taż żewġ nisa maħtura f-din l okkażjoni Mistoqsija għal xiex għedħaris l-qoddim li imħallef ħajmen li kienet illa maġistrat għal dawn laħart 18 sena u brisposta li għanda tkun ta' ispirazzjoni għal ħafna. Linda menn xoħli sew u ħjar. Dik, ismaj ċifment, linda menn xoħli sew u ħjar u djem t-tallem, xoħl t-għanna u t-għarra t-tallem. Jek taf ma taf Fl-istess waqt id din il-ħatra li l-ġenituri u l-partner taħħa li ma domx Il-Magistrat Monika Vella fissret li din il-ħatra tfisser responsabilta u fiduċja. Looking forward, il-li senkun f-pozizjoni il-li um, nara li il-ġustizja jissir. ħana għamil hilti kolla un impenja ruħi kif dejjem għamilt sabiex um, nati laħjar l-nista f-din il kariga l-ġdida u koll. Wara kważi 20 sena jservi ta' magistrat, li mħallef Giovanni Grishti saħa li se jkompli jservi fil-qrati ta' Malta u jagħmel mill-laqwa tiegħu biex itejjeb il-prestazzjoni tiegħu. Minn naħa tiegħu l-Maġistrat ġew mifsuti ringrazja lil Guido De Marco li grazzja li ħqiegħed fil-professjoni legali. Żied jgħid li dieħel għal dan ix-xogħol mhux biex ikun u jaħsel li jew joqgħod fuq l-opinjoni pubblika imma biex u wettaq s skont il-ġurament liħa. F'diskors tal okkazjon il-prim imħallef Silvio Camilleri feraħ li l-imħalfin u maġistrati ġodda u bton ċajtir assigurom li sej kollom ħafna xol jgħamlu. Il-President ta' Malta Meri Luis Kolero preka auguratilom għal karig importanti fil-ġustizja ta' pajjiżna u tal-bitom izom mużew ċaffarit li titwassal il-vuċi ta' tfal fil-proġeduri ġudizzjari u li indirizzaw id-dewmi fil-qrati. ħafna drabi ħarbat persuni li tul-snin jistennew il-sentenza ikunu r -reformaw.